Allora, l-għanijiet ta' dan id-dokument huma tnejn. L-ewwel għan huwa li s-servizzi tas-saħħa isiru aktar aware tal-bżonnijiet ta' dawn il-persuni trans u li jkunu il-persuni trans iħossuhom komdi ħafna meta jkollhom bżonn jagħmlu kuntatt ma' servizz tas-saħħa minkejja li jista' jkollhom bżonnijiet partikolari li forsi ġieli jekk dak li jkun tabib jew ners ma jkunx familjari jista' jħossu kemm xejn mhux ippreparat illi jagħti il-kura jew ikun hemm forsi xi diffikultà. Mela dik l-ewwel ħaġa li aħna rridu nkunu ċerti li l-persuni trans bħal persuni oħra jistgħu jiksbu l-kura li jkollhom bżonn għal mart komuni li jinqala kif jikseb kulħadd bla ma jħossuhom skomdi dik hija l-kelma. It-tieni għan huwa li naraw kif nistgħu kif diġà hemm f'ċertu pajjiżi barra minn Malta nipprovdu fih dan is-saħħa servizz tas-saħħa pubbliku dak li nsejħulhom servizzi li jgħinu li dak li jkun biex jagħmel it-tranzizzjoni tas-sess tiegħu tal-ġeneru tiegħu. Ġifieri dan il-proċess huwa wieħed ikkomplikat huwa vjaġġ fil-fatt huwa vjaġġ mhux biss fiżiku jew anatomiku ma huwa vjaġġ iktar ukoll psikosoċjali. Aħna l-liġi hawn Malta tbidlet tat dawn id-drittijiet, però jekk ikollok il-liġi mbagħad ma jkollokx is-servizzi inti għandek lakuna li trid tiġi indirizzata. Fl-esperjenza tiegħi kull darba li noffru servizz ġdid dejjem hemm ċertu biżgħat, hemm ċertu riperkussjonijiet finanzjarji, dejjem trid tagħmel l-ispazju għalih trid iżid l-istaff, trid iżid l-riżorsi, għasib wara meta jkun servizz bħal dan li huwa servizz pjuttost speċjali u partikolari. Però kif nidejna matul dawn is-snin li għaddew l-aħħar 25 sena numru ta' servizzi li forsi fil-bidu kienu challenging li wieħed jaħseb illi f'Malta dal-pajjiż żgħir ħankunu nistgħu naslu li nibdew nipprovduhom, jiena fiduċjuża li jekk naħdmu pass pass bil-għaqal skont l-evidenza u jitfit ma l-stakeholders kollha kif kellna suċċess f'oqsma oħra jkollna wkoll suċċess f'dan is-servizzi. Meta jkollok it-team, ħajkollok is-surgeons, ħajkollok l-endocrinologists, ħajkollok is-psychologists, social workers, family therapists, speech therapists. Hija komplessa ħafna. Mhux kulħadd ħajkollu bżonn dawn is-servizzi kollha. Ġifieri kull individwu għandu l-istorja tiegħu differenti. Imma bħala servizz aħna rridu nkunu lesti illi noffru dawn is-servizzi kollha fejn ikun hemm bżonna. Ġeneralment hemm tradizzjoni qawwija fl-Iskandinavja, pajjiżi bħal l-Olanda, l-Belġju u mbagħad l-Istati Uniti u l-Kanada. U l-Iżlanda. U l-Iżlanda bħala pajjiż żgħir però għandu 20 sena diġà jipprovdi dan is-servizz. Issa dawn is-servizzi jekk tħares b'mod globali ma tantx isibhom milli jkunu offruti mis-sistema tas-saħħa pubblika, jew għax ma jkunx hemm il-qafas legali, jew inkella għax ma tkunx xi ħaġa li hija aċċettabbli għas-soċjetà li tiġi provduta mis-servizz tas-saħħa pubbliku. Aħna qegħdin ngħidu fl-isfond illi ma nħallu lil ħadd jaqal barra mis-sistema. Dawn ġew identifikati bħala grupp ta' nies illi għandna lakuna għaliex il-liġi qed tagħtihom id-drittijiet imma fil-prattika għadna qegħdin inħalluhom jaqtfu għal rashom u meta wieħed imur jaqdef għal rasu biex isib il-kura mhix biss l-ispiża finanzjarja li tinkwetani iżda l-fatt illi jaf ikunu illi ma jkunux qegħdin jieħdu kura tal-aqwa kwalità. Kura li nagħtu aħna fis-servizz tas-saħħa pubblika ħadd tkun assigurata li ħadd tkun kura ta' kwalità.